Marija Santissima urina l-inti jomna, għalik jisma t-talbtana, Ġesu twelet għalina rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfirna dubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-rwieħ kollha speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu ħareġ jipriedka s-saltna Talla u s-sejħa l-konverżjoni. Nitolbuk mulej Ġesu l-grazzja li aħna nieħdu bis-serjetà din is-sejħa tiegħek li qed tagħmlilna issa f'dal-ħin biex aħna nikkonvertu. Jiġifieri li aħna nwieġbu għall-imħabba tiegħek. Nitolbu lilek Marija, għamel minna wkoll strumenti sabiex aħna nxandru dan il-messaġġ ta' konverżjoni lill-familji tagħna u daw kollha li ibnek Ġesu il-laqana magħhom. Ejja Spiritu tal-Alla veru ħaj, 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 veru ħaj. Missirna li jinti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikkun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna sa kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bl-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bl-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bl-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bl-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bl-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bl-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bl-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bl-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bl-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bl-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem, iqbal dejjem ta' dejjem.